Kif qed tajjeb inti s-sitwazzjoni ta' pazjenti fl-isptar tinsab taħt kontroll, s-sitwazzjoni fl-isptar tinsab taħt kontroll. Però bosta jinsabu mħasbin rigward il-każi li qed jiżdiedu, il-każi attivi li qed jiżdiedu kuljum. Fost l-oħrajn kellna mistoqsijiet anke mis-sidien ta' ristoranti li jinsabu mħasbin rigward restrizzjonijiet li jistgħu jiżdiedu. Inti min-naħa tiegħek għandek xi informazzjoni li jista' jkun hemm xi żieda fir-restrizzjonijiet mill-ġdid jekk jogħġbok? Issa llum l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika ma tawniex parir f'dak is-sens. U għalhekk illi nibqa' nappella r-responsabilità għaliex minkejja li kien hemm żieda fin-numru ta' infezzjonijiet kif qed jiġri madwar id-dinja kollha. F'pajjiżna għaliex għandna rata ta' vaċċinazzjoni li hija qawwija ħafna u anke l-uptake tal-booster dose miexi mod tajjeb ukoll. Stajna nibqgħu ngħixu ħajja li hija viċin in-normalità. Imma dan kollu nistgħu nżommuh jekk in-nies jibqgħu jikkonkorru għall-vaċċin u jekk kulħadd jibqa' jaġixxi b'mod responsabbli, inkluż li wieħed iżomm ma' restrizzjonijiet li mhumiex ħafna illi hemm fis-seħħ illum. Nsemmi wkoll il-kwistjoni tal-iġiene, il-kwistjoni tad-distanza soċjali, l-ilbis tal-maskra fejn huwa meħtieġ. U dan kollu flimkien nemmen illi b'mod kawt imma b'mod prudenti nistgħu nibqgħu mixjin fi triq.